Għanda 46 sena hija ommi dedikata ta' tliet uliet, tiżen ftit iktar minn 203 kg u twila 6 piedi. Meta kienet iżgħar kienet tħossha ftit inqas mill-oħrajn għalfatt li kienet ta' ċertu piż. Kien hemm żmien f'ħajjitha meta sħabha tal-iskola kienu jgħadduha biż-żmien minħabba l-figura tagħha. Madankollu ħajjitha hemm bidlet wara li f'xehrin Alexander nibtet imħabba kbira l-isport partikolari li biex tkun tista' tippratikah trid tkun ta' ċertu kobor u piż. Dan seħ propju xi 6 snin ilu wara stedina li saret minn xi ħbieb ta' Sharon li stednuha biex jitingħaqad mat-tim Ingliż li jipprattika l-isport tas-sumo. Minn hawn il-qudiem Alexander qatt ma ħarset lura, il-ħolma tagħha saret realtà. Saħansitra, illum il-ġurnata hija l-uniku membru femminili attiv f'dan it-tim Ingliż. Matul iż-żmien, irnexxielha wkoll tirbaħ diversi medalji minn madwar id-dinja u f'jannar li ġej beħsiebha tmur il-Ġappun biex tingħaqad ma' tim Ġappuniż tan-nisa fid-dixxiplina tas-sumo. M'hemmx dubju li l-kol taqblu magħna li din l-isportiva hija l-ispirazzjoni ta' ħafna. Ċertament li meta jkollok ħolma f'ħajtek tagħmel minn kollox biex tiksibha u tħalli frott l-ambizzjoni li tirnexxi.